Dan il-gvern ma jridx soċjetà li tiġġudika u titratta persuna oħra bħala kriminal. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela fl-intervista tal-ħadd filgħodu waqt li kienet jitkellem dwar ir-riforma fil-liġi li tirregola l-użu responsabbli tal-kannabis. Robert Abela refera għal kif dawk il-persuni li jinqabdu b'joint kienu jiġu trattati saħansitra tittebbalhom il-kondotta minħabba rejat li mhux kriminali. Ma ridniex iżjed li jkollna soċjetà li tittiġġudika l-ħaddieħor jew li nittrattaw ta' kriminali lil persuni li mhumiex għaliex min ikollu joint tal-użu personali tiegħu mhuwiex kriminal. Imma r-realtà turik li kienu qed jiġu trattati bl-istess mod daqs kriminali kellna persuni żgħażagħ, adolescenti, adulti, persuni avvanzati fl-età illi għax kellhom fil-possess tagħhom joint ittieħdu wassa tal-pulizija d-depo, ġew interrogati, ġew miżmuma fil-kustodja tal-pulizija tar-realtajiet li kellna. Robert Abela saħaq li dan il-gvern huwa wieħed li joħloq u mhux joħnoq l-opportunità ċittadini tiegħu u għalhekk il-pożizzjoni tal-Partit Laburista dwar din ir-riforma kienet ċara. Aħna ridna wkoll imma li nagħmlu l-bilanċ. Mhux li jkollna b'xi mod liġi li qisu tibgħat messaġġ li qed tinċentiva l-użu tal-cannabis, xejn minn dan. Bil-kontra u kont ċar ħafna fil-messaġġ li wassalt fil-Parlament. Anzi, dejjem imxejna with a harm reduction approach mentality. U jekk tara l-liġi dan dal-approach ta' harm reduction taraħ konsistenti f'kull biċċa tal-liġi nsemmi pereżempju il-twaqqif tal-awtorità regolatorja. Fil-ġimgħa li ġie inawgurat iċ-ċentru terapeutiku f'Talibwar, il-Prim Ministru saħaq kif dan se jagħti lura d-dinjità lill-adolescenti u jagħtihom l-opportunità biex jerġgħu imorru lejn id-direzzjoni tajba. Quddiem dan kollu Robert Abela nnota wkoll l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista f'ħafna suġġetti, b'mod partikolari dwar il-liġi tal-kannabis. Jien nitbissem meta nisma' l-Oppożizzjoni titkellem dwar l-inkonsistenza. Għaliex l-unika ħaġa li għandha konsistenti l-Oppożizzjoni hija l-inkonsistenza tagħha fuq kull suġġett. U nerġa' bil-forsi mmur la saqsejtni d-domanda mmur lura f'dak li għadni kifet ftit qabel l-inkonsistenza l-uriet l-Oppożizzjoni fuq il-liġi tal-cannabis hija xi ħaġa li timmeraviljak li tara tiġri quddiem għajnejk u kważi jastemmi li qed tiġri. Il-mexxej Laburista wassal l-appell tiegħu għal maratona ġbita fondi bris il-Partit Laburista li se ssir il-ħadd 5 ta' Diċembru. Għalhekk nemmen li n-nies għandhom jgħinu lill-Partit Laburista biex inkunu nistgħu nibqgħu naħdmu f'dil ħidma ta' aktar investiment fin-nies. Fuq kollox il-Partit Laburista m'hemmx dubju li huwa dak il-partit li ġejjem ġab l-interessi ta' pajjiżna l-ewwel u qabel kollox kemm lokalment u aktar fil-fora internazzjonali.